Din is-sena kien se jerġa' jinterpreta l-parti ta' Ġesu Kristu, iżda d-destin u l-qagħda globali ta' bħalissa kellhom pjanijiet oħra. Ir-rutina ta' Joseph Abelagalja u l-bqija tat-Tarxiniżi inbidlet għal kollox meta tieħdet il-deċiżjoni mill-Għaqda Kultura u Armar Marija Annunzjata li l-famuża pageant fit-toroq din is-sena ma ssirx minħabba s-sitwazzjoni brabta mal-coronavirus. Abelagalja qal li dawn l-aħħar sentejn ħa pawża minn din il-parti biex ħaħ aktar ħsieb l-organizzazzjoni. Iżda kienet jistenna bil-ħerqa biex din is-sena jerġa' jgħaddi l-istorja tal-passjoni ma' sħabu fit-toroq ta' Ħaltarxien. Minħabba l-ammont ta' persuni involuti fil-pageant, Abelagalja spjega li l-Għaqda ħadet id-deċiżjoni li l-pageant din is-sena ma ssirx minn qabel direttivi mill-Kurja biex dawn it-tip ta' avvenimenti jitħassru minnu fih. Aħna kien qasmu fuq 350 vestwarju lin-nies, għand in-nies. Meta rajna b-biċċa xogħol li għaddej minna l-pajjiż, edna ma jsir kun qasmu l-ħwejjeġ għand in-nies u jġibhom daħal tal-purċissjoni u ma nafux sa jiġri. Allura edna l-aħjar li medu qasmu xejn u naraw sej, però malli minn kmin ħadna deċiżjoni li dis-sena l-pageant ma ssirx. U għalkemm kien hemm min l-ewwel qalilhom illi jaġlu, iż-żmien tom raġun. Qafsat qalb għan nista' Ħaltarxien għal-fatt li issa daħlet fil-kalendarju di la ssir mit-2000 barra, fi 20 sena issir f'Ħaltarxien. Apparti sentejn ukoll mistidna għal-belt. Però anke dawk se telma minni jixaw ħassija waħsab wara issa. Hawnhekk in-nies jisa il-festa. Minflok il-pageant ħajja fit-toroq Tarxiniżi, l-istess Għaqda se turi filmati ta' pageants preċedenti fuq il-paġna soċjali tagħha li se jibdew jintwerew propju fil-jum u l-ħin tal-pageant ta' din is-sena. Preparaw DVDs antiki li qed jitellgħu fuq il-page tagħna tal-Għaqda Kultura u Armar Marija Annunzjata ta' Ħaltarxien. U n-nies qed taħassisha segwi eżatt propja ħin li ħerġin ħadd tkun qed tara l-pageant mid-dar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.